Il-Partit Nazzjonalista kompla bl-aġenda qarrieqa tiegħu dwar l-abort u l-eutanasja. Din id-darba permezz tal-mistieden regolari tiegħu Mark Sammut li fuq in-nett qal li l-għażla li għandu l-poplu hija jekk idaħħalx il-qtil tal-anzjani u dawk li sejjaħ handikappati. Din l-elezzjoni ta' ftit jiem oħra se tkun tfisser ukoll. Aħna rridu niftħu l-bibien ta' dal-pajjiż għall-eutanasja, ġifieri għall-qtil tal-anzjani, għall-qtil ta' tfal handikappati. Irridu niftħu l-bibien ta' dal-pajjiż għall-abort, jiġifieri għall-qtil ta' trabi li għadhom fġu f'ommhom. Kliem Mark Sammut jippersistu fil-gidba li adotta Simon Busuttil biex ibeżża lin-nies f'attentat iddisprat biex jipprova jikseb ftit punti politiċi. Il-Partit Nazzjonalista qed jippersisti fil-gideb anke jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat kien ċar fid-dikjarazzjoni tiegħu li Gvern Laburista jibqa' riżolut kontra kull forma ta' abort. Fl-istess waqt li hu kommess biex ikompli fil-mixja tal-progress b'rispett sħiħ lejn il-prinċipji tal-ġustizzja soċjali u l-ugwaljanza. Iżda fi kliem Mark Sammut, il-femiet tal-esperti u d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru mhux importanti. Jiena ħa nitkellem ċar, forsi jkun hemm min jaqbel miegħi ma jaqbilx miegħi, frankament ma tagħmilx differenza. Il-kummenti ta' Sammut huma xhieda oħra tal-istrateġija Machiavelliana li adotta l-Partit Nazzjonalista biex il-fini jiġġustifikaw il-mezzi. Xhieda ta' partit id-disprat b'mexxej li għandu kilba qawwija l-poter.